L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. 66 sena ilu il-ħaddiema Maltin ħarġu jipprotestaw kontra il-ħakma tal-barrani f'pajjiżna. Fit-28 ta' April tal-1958 il-General Workers Union iddikjarat strajk ġenerali wara assensi l-ħaddiema Maltin mill-Gvern Kolonjali Ingliż. Qabel dawn l-irvellijiet fl-aħħar ta' Deċembru tal-1957 mill-Parlament Malti għaddiet ir-riżoluzzjoni Break with Britain. Din ir-riżoluzzjoni il-Gvern Malti ta' kienar immexxi mill-Prim Ministru Tom Mintoff rid li nħall darba dejjem mid-dipendenza Ingliża dan wara li fallow in-negozjati bejn żewġ gvernijiet dwar l-integration li dwaru għadda referendum fl-1955. Wara dan il-perjodu, l-Ingliżi bdew jagħtu is-sensi lil ħaddiema fit-tarzna flek imsejjaħ rundown u hekk żgur il-Maltin ma kienu se jgawdu mill-istess drittijiet li kellhom l-Ingliżi. Ftit jiem qabel dan l-istrajk ġenerali, il-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Tom Mintoff irreżenja biex jipprotesta kontra il-Gvern Ingliż. Dan wassal biex ġie msejjaħ strajk ġenerali għal ħaddiema Maltin u Għawġin bin-nies kienu msejħa li jitilgħu lej il-Belt Valletta. Ħaddiema mill-Kottonera u min-naħa tal-Port bdew tilgħin lej il-Belt iżda twaffqu mill-Pulizija u marru lej Kordin u Pormla. Kien qam l-inkwiet f'Raħa Ġdid u fil-Marsa blar episodju iseħħ fit-tela ta' Kordin. L-Ingliżi arrestaw 99 persuna, ħafna minnhom weħlu sentenz ta' ħabs fosthom l-eks Ministri Laburisti Patrick Holland, Bertu Hisler u Agata Barbara. Illum dawn u soldati l-oħra tal-Azzar ma jintesgħux.